qalbek tant muġuha li ma tarax li fkruha. L-ola awtoritajiet tal-pajjiż inaqdu f'messaġġ wieħed ta' ottimizmu u kuraġġ b'kollaborazzjoni mal-Orkestra Filarmonika ta' Malta. Waqt konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministeru għat-Turiżmu, il-Ministeru tal-Kultura u l-Awtorità tat-Turiżmu tnediet il-kanzunetta klassika ta' Charlie Chaplin Smile b'arranġament tal-Orkestra Filarmonika taħt it-tmexxija tal-Maestro Sigmund Mifsud. Mifsud spjega dan l-arranġament. L-ibnija l-Malti bit-traduzzjoni ta' Manu Espanjol, itħaq ftit. L-arranġament mużikali huwa ta' Daniel Kauki, kif ukoll insibuh bħala kantant wieħed mill-kantanti f'din il-produzzjoni li naqgħad flimkien mat-tenur Joseph Calleja. Il-video mużikali jinkludi messaġġi ta' ispirazzjoni mill-eċċellenza tiegħu il-President ta' Malta George Vella, il-Prim Ministru ta' Malta Robert Abela, l-Arċisqof ta' Malta Monsignor Charles Cicluna, il-Kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija u s-Supretendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gauci. Iċ-Chairman tal-Orkestra Filarmonika ta' Malta Sigmund Mifsud stqarr l-orkestra qiegħda ssarraf ir-restrizzjonijiet imposti mill-COVID-19 f'opportunitajiet innovattivi. Il-fatt li l-kunċerti skedati kellhom jitħassru qed joffri spazju biex l-orkestra tibqa' tiffoka fuq il-missjoni ewlenija tagħha li twassal il-mużika issa b'mod ġdid fid-dinja diġitali. Il-Ministru għat-Turiżmu Giulia Farrugia Portelli qalet li minkejja li bħalissa t-turiżmu huwa assenti, l-Awtorità Maltija għat-Turiżmu qed taħdem fuq diversi proġetti anke b'kollaborazzjoni ma' Heritage Malta sabiex ikomplu nirriklamaw lil pajjiżna bħala l-ewwel destinazzjoni li t-turist għandu jżur wara l-Covid. Il-Ministru għall-Kultura Jose Herrera tenna kif propju ġurnata biss wara li l-Gvern u l-awtoritajiet tas-saħħa qablu li jibdew jinaqsu restrizzjonijiet relatati ma' nimxija tal-COVID-19 kif ukoll ġurnata wara jum il-ħaddiem permezz tal-mużika u t-talent kulturali li għandna f'pajjiżna qegħdin inwasslu dan il-messaġġ pożittiv f'sens ta' unità. Il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu Johan Buttigieg spjega kif l-awtorità tinsab gburija li qed tikkollabora ma' entitajiet eċċellenti fix-xena kulturali lokali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.